Inkomplu niskopru flimkien id-dinja meravigliuża tal-muturi, miegħu għandi l-ġonba dakinu reġgħu d-darba nitkellmu fuq il-muturi qed naviċinaw il-ħamsinijiet u fil-fatt naraw passi ta' ġgant fejn jidħol żvilupp tal-muturi. Iva, diġà bdew passi ta' ġgant qed naraw ġiex modelli issa fejn qed naraw daqsxejn ta' lussu wkoll fil-muturi, ċertu lussu mhux rigward ta' styling, ma rigward ta' styling fil-fatt. Jekk naraw hawnhekk għandna l-Sunbeam Model S7 u għandna Douglas T35. Tara s-Sunbeam tħaristu mal-ewwel ħarsa wkoll tara xi ħaġa differenti mill-muturi l-oħra. L-ewwel nett hawn il-kambjament tal-magna fejn diġà semmejna Triumph kien hemm il-vertical twin, hawnhekk issa għandna twin mod ieħor, ċilindru wara l-ieħor. Il-ċilindrata mhix kbira f'dal-każ, imma diġà hija xi ħaġa differenti minn makers oħra. Għandek il-stil tal-mutur, handlebar wiesa, komdu, seat blamolol, imma self-adjusting skont il-piece tal-driver. Tal-persona. Ekku. U nieħdu fatturi ħor hija l-furketta, per eżempju. Il-furketta hija hydraulic kif issa saret il-moda bil-force. Imma d-demping tagħha d-darba di għandha demper fin-nofs. Xi ħaġa ġdida li flok għandek id-demping f'kull furkett għandek wieħed fin-nofs li jiġi adjustable għatnej f'daqqa ġifieri. Għandek ukoll interessanti għaw li fil-fatt li s-suspension għadu rigid frame għandu dak li ngħidulu plunger suspension. Il-plunger suspension huwa fejn ir-rota tiela u niesla d-darba flok bħat Triumph ġoħab tiela iggwidata fuq ġi x-xaftijiet u tiela u niesla il fuq u l-isfel bil-molol biex x-xaftijiet. John, fil-fatt da drive shaft, għax jekk għandu? Iva, dan huwa mutur bid-drive shaft. U drive shaft hija raġuni partikolari għaliex pest il-magna hija ċilindru qed wara u qed quddiem, jew dik kif ngħidula inline twin. Id-drive huwa awtomatikament ħireġ mill-krank huwa dritt għal drive shaft u mbagħad għandek crown and pinion fir-rota ta' wara. U bekk m'għandux katina. Allura diġà huwa xi ħaġa differenti mit-tradizzjoni. Fil-fatt jekk naqilbu issa fuq dal-mutur, il-Douglas, għawek qed naraw magna wkoll totalment differenti. Dan huwa horizontally opposed. Eżatt, dan huwa magna horizontally opposed, l-ewwel tip ta' magna. Il-Douglas kien jaħdmu ħafna bil-opposed, imma mhux qabel kienu forward and aft. Jiġifieri iva. Kontra xulxin. Kontra xulxin l-ewwel mutur. Il-mutur. U dak kien l-ewwel mutur li dawru u ġabuha dik li ngħidu la ġieli boxer engine. Sewa, ġifiri dan huwa kull mutri 50cc, imma inti għandek issa stil mod ieħor għal minn jogħġbu xi ħaġa differenti u fih ċertu features ukoll interessanti dal-mutur diġà. L-ewwel waħda partikolari hija is-suspension ta' wara, hawnhekk għandna issa totally swinging arm. Imma flok li swinging arm hija bil-shock absorbers u l-molol kif nafuha tradizzjonalment illum, din hija bit-torsion bar. Ġifieri inti għandek ġo parti mill-frame taħt għandek dik il-famuża virga tal-ħadit li tibda titwistja u tispringja kemm trid. Il-vantaġġ huwa li inti tista' tittenxinja skont il-piece li għandek. Kien inti għandek bniedem pillien li sa jkun tqil, inti tista' tija tension iktar u jkollok l-effett ta' swinging arm xorta. Għandu kollu mbagħad quddiem għandu suspension li jdula leading link. Il-leading link ġifieri għandek ir-rota ħirġa' naqra fuq l-arms il quddiem u mbagħad għandek il-molol ġol l-furketta. Biss dal-modell m'għandux damping fuq quddiem. Ġifieri id-damping hawnhekk għal xi raġuni ma jeżistix. Fatturi oħrajn mbagħad għadna s'issa ġifieri s-seat għadna bis-saddle seat xorta. Imma ifhimni, hawnhekk għadna s'issa daqsxejn styling. Ġifieri styling, change of engines. Anke il-kaler għadna daqsxej b'dak li konna ngħidu any color as long as it's black. Ġifieri. U l-chrome dejjem jaqta' miegħu. Chrome dejjem jaqta'. Imma issa rridu naraw tibdil anke fil-mentalità tal-kulur. Għax ma jistax jibqa' hekk. John, fejn jidħlu gearboxes u brakijiet, hemmhekk xejn straordinarju. Il-brakes. Kulmanna ġifieri il-brakes tas-Sunbeam huma daqsxejn ikbar peress li l-mutur jidher ikbar. Għandu partikolarment it-tires ma tkellimniex fuqhom, da għandu tires extra large daqsxejn jisom tires ta' karozzi, daqsxejn. Ta' xi Jaguar antik. Daqsxejn bubble biex iktar għandek suppost rikbi iktar fl-iskossi ma tħossomx daqshekk għax iktar
ir-rotob, efemni, ija ħsieb tal-manufattur dak iż-żmien. Hemm ħafna levers żejda, ir-relatati mal-stand? Efemni, ma ngħidulhom żejda, ma tantx hawn levers żejda. Partikolarment, partikolarment għandu l-istess levers. Imma dan il-mutur għandu feature oħra. Dan is-center stand tiegħu ma toqgħux faċilment minn fuq, għandu lever fejn inti l-stand jidħol by ratchet u ma joħroġ. U biex toħorġu mis-center stand, tittafas il-lever biex joħroġ mir-ratchet biex jinżel. U ma kollha gadgets ħanejtek biex jipprovaw bijaw iktar biex jolqtu it-taste ta' klienti differenti. Ġifieri, diki. Jekk tara oġġett ieħor, pereżempju, biżejjed ħares anke tap tal-petrol biex ikun differenti mit-tradizzjoni tonda għandu tap tal-petrol hex octagonal anzi, biex ikun xi ħaġa differenti żgur u biex il-mutur tiegħi differenti minn taħt ieħor, anki fanal ikbar hawn u bil-indicator lights fuq il-fanal. Ġifieri il-kunċett diġà jinbidel għall-modern. Fej dan għadu stil xorta antik imma mbagħad għandu suspension ultra moderna għal dak iż-żmien. Dan mbagħad għandu styling modern. Apparti dan kollu mbagħad fejn tidħol smoothness tal-magna kien hemm żviluppi f'dan rigward? Żgur il-magna u hekk ta' Douglas kif inhi maħduma hija smooth minn nfisisha għax għandha counter forces għaddejjin. Jekk nieħdu mbagħad il-magna tas-sambi, il-line twin, l-ewwel net apparti smoothness tagħha kif inhi, qiegħda rubber mounted ukoll. Ġifieri rubber mounting ukoll xi feature ġdida hawnhekk li ħajibda jidħol biex ħajjar il-klijenti ġodda. Għandu ma semmejniex ukoll għandu anke il-handlebar rubber mounted. Ġifieri apparti il-vibration tal-magna diġà maqtuha mir-rubbers tagħha, l-fildejk ma jitilgħux diġà maqtuha jgħinu mbagħad mir-rubbers tal-handlebar. Allura l-smoothness tar-ride qed tiġi rreklamat anzi hawn biex jinbieħda l-mudell. Ħafna affarijiet interessanti, aħna issa l-ġimgħa d-dieħla naqbżu fil-ħamsinijiet. Le, naħseb il-ġimgħa d-dieħla aħjar nibqgħu naqra fl-erbajnijiet, fl-aħħar tal-erbajnijiet. Fej apparti dal-modelli b'invenzjoni ġodda naraw mbagħad dawk il-modelli is-super bikes li jmissu anke l-elf ċilindrata. Ġifieri għax daw kollha diġà qabel 1950 da. Żgur bdew biex iħajru kull tip ta' klient li issa beda jkollu l-flus fil-but ħanejtek. Ħafna fattur interessanti li għad irridu niskopru, nintaqgħu ġimgħa d-dieħla.